Il-ftehim li ġie ffirmat fil-preżenza tal-Ministru responsabbli mill-isport Clifton Grima ikkonferma li għad li tinsab fit-triq il-Misraħ il-Bariri fl-Imsejda ġiet trasferita għand il-klabb tal-futbol ta' Msejda St. Joseph għal tul ta' 45 sena permezz ta' sussidju ta' 95% offrut mill-Gvern fuq l-akkwist ta' artijiet biex jiġu ikkonvertiti f'faċilitajiet sportivi l-ammont totali ta' kera li l-klabb se jħallas fis-sena u ta' 620 euro minflok il-valur attwali ta' madwar 11,800 euro. Il-klabb issa qiegħed f'pożizzjoni biex jamministra din l-art u permezz tal-ftehim il-klabb issa għandu inċentiv ewlieni biex jinvesti f'faċilitajiet sportivi li minnhom se jibbenefikaw bosta tfal u żgħażagħ. Il-Ministru Grima qal li dan ftehim ieħor li wuri l-impenn tal-Gvern biex ikomplejn lil qagħdiet sportivi. U propju għall-ewwel darba l-Imsejda St. Joseph ħajkollhom titlu fuq din il-proprjetà, titlu illi jagħti stabilità, titlu illi anka jgħin l-istess klabb sabiex kun jista' jippjana kemm il-preżent u fuq kollox il-futur ta' dan il-klabb li tant huwa marbut, klabb li għandu aktar minn 100 sena u huwa tant ta' benefiċċju għar-residenti kollha Misidjani. Il-President tal-Klabb tal-Futbol Robert Farrugia qal li b'dan il-ftehim il-klabb issa jista' jagħmel qabża kwalità f'dak li huma faċilitajiet moderni li se jkunu wkoll ta' benefiċċju għall-komunità kollha. Din hija xi ħaġa ħolma tal-Misidjani kollha li għandna naħdmu nissistu fiha għalkemm ma kienet tal-education qabel. Dejjem ħdimna u rranġajna u bisbaħna u rranġajna t-tapit u kollox aħna konna nagħmlu, imma qatt ma kellna xejn tagħna. Illum għandek aspett investi forsi naf tkun tista' tirranġa tim u affarijiet kollha li hemm bżonn.